MPs for Puttinu kienet attività li saret il-ġimgħa mid-deputati parlamentari u li kellha għan nobli biex inġabru fondi għal Puttinu Cares, inizjattiva xprunata mill-ex viċi kap tal-Partit Nazzjonalista il-mibki Robert Arrigo u li saret fl-Iskola Nazzjonali tal-Isport f'Pembroke. F'din l-inizjattiva, iż-żewġ naħat tal-Kamra inaqdu flimkien mal-Malta Futsal Association u l-Malta Netball Association biex ħadu sem f'diversi lobbiet tan-netball u l-futsal. Bil-flus li nġabru minn din l-inizjattiva se jmorru bris Puttinu Cares. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq magħna fuq l-importanza tal-għaqda u s-solidarjetà f'dawn iż-żminijiet. Aħna nemmnu fis-solidarjetà, solidarjetà fl-isport immanka b'kull mezz ieħor biex ngħinu l-inizjattivi li jagħmlu ġitu li jgħinu bla dubju l-persuni li jkollhom diffikultajiet. Il-President ta' Puttinu Cares, Angel Kuxkiri, irringrazzjat lid-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra li naqdu flimkien għal din l-attività. Dan huwa moment storiku għal Malta, ġifieri meta tara iż-żewġ membri parlamentari jingħaqdu fi żminijiet sbieħ tal-miliet sabiex jagħmlu l-ġid mal-pazjenti li tant għandhom bżonn. Il-whips taż-żewġ gruppi parlamentari, Robert Kutajjar u Andy Ellul, li kkoordinaw din l-attività tawna aktar tarif fuqha. Din hija inizjattiva t-tieni sena konsekutiva li qed neħduha miż-żewġ naħat tal-Kamra fejn apparti li kull deputat u kull plejer li ħajkun qed jipparteċipa sa nħorġu donazzjoni personali għandna numru ta' items għall-irkant. Fost l-oħrajn għandna banner iffirmat uffiċjali official merchandise ta' Tottenham Hotspurs, għandna flok tal-Barcellona firmat ukoll futsal li kienu Malta ftit tal-ġimgħatilu, għandna flok tal-Inter illi firmat nuħet mill-plejers ewlieni tal-Inter li kienu f'Malta f'dal ġranet, għandna ballun iffirmat mit-tim ta' Barcellona, dan u aktar ovvjament li skopu biex jinġabru flus bris Puttinu Cares. Robert Kutajjar kien motur wara din l-attività, għadna l-MPs kolna għamilna chat groups, tkellimna fil-Parlament, ullum qegħdin hawn inizjattiva sabiħa. Apparti l-lob tal-futsal li kien iddominat mid-deputati irġiel, f'din l-attività ntlabet il-logħba tan-netball. U fost id-deputati nisa li ħadu sem kien hemm Bernice Bonello u Mirjam Dalli. Mhux f'da żminijiet biss, imma dejjem meta jkun hemm sejħiet bħal dawn ninaqdu kollha flimkien biex nipparteċipaw wara kollox qegħdin hawnhekk biex nieħdu gost ukoll u fl-istess ħin ikunu qegħdin ngħinu waqdiet bħal mija Puttinu Cares f'dal każ. Milli nistgħu nagħtu u nħeġġeġ in-nies barra wkoll biex jagħtu għax fl-aħħar mill-aħħar irridu nkunu aħna li niġbru l-flus għal affarijiet bħal Puttinu kif ukoll għaqdiet oħra. L-ex deputat nazzjonalista Robert Arrigo baqa' sal-aħħar nifs ta' ħajtu jagħti daqqatit lin-nies vulnerabbli u kien għalhekk li anke l-familja Arrigo permezz ta' Martu Marina fost l-oħrajn taw l-appoġġ lil din l-attività filantropika bris Puttinu Cares.